bil-solar reflectors. Waħda mid-ditti għamlet kwantità kbira ta' dawn is-solar reflectors li huma 6 meters in diameter illi bejnietom kollha jipprovdu elettriku għal popolazzjoni ta' 60,000 persons during the day, including air conditioning. Vodri, biex tara kemm qed jagħtu power. U mbagħad matul il-lejl, bil-għaxija, matul il-lejl jirrivertjaw għall-elettriku ordinarju. Kemm huma applikabbli għall-użu fil-Gżejjer Maltin dawn it-tip ta' magni? Huma applikabbli in a limited way jekk insibu sistema u qed nistudjawha bħalissa illi nagħmlu solar arrays żgħar illi jagħtu a limited power output, biżejjed għal dar, iżejjed imur fil-grid. Vodri jekk aħna niġġeneraw 3.5 kilowatts per hour b'din is-sola, li ma tkunx kbira ħafna, vodri forsi tkun 2 meters, iżgħar minn l-arrays tal-solar panels. Dik l-elettriku li jagħti ikun biżejjed biex ħadem fridge, television, dawl tad-dar. Il-kumplament jidħol fil-grid. Wadri u possibbli. Qed nara li ġibt xi proġett miegħek, ħadd iddeskrivilna dan il-proġett? Ġibt dak li sejħulu demonstration model. Dan huwa il-modell li nuża jiena biex nallem bih. U sibtu effikaċi ħafna. Allura nagħtu idea kif taħdem il-magna. Hawnhekk qed naraw demonstration Stirling engine biex nispjega kif taħdem il-biċċi tagħha kif jaħdmu. Il-biċċa t'isfel hija din is-saħħan. Il-magna tisħon hawnhekk u tiksaħaw. Ġewwa hemm ċilindru illi jitlaw jinżel kull darba li jkun fuq l-arja tkun hawn isfel u tisħon u tespandi. Meta ċ-ċilindru jinżel l-isfel, bħal saqiet fuq, meta jinżel l-isfel, l-arja titla' fuq u tiksaħ b'dawn il-fins. Sadattant l-arja meta tespandi tgħaddi minn ġodan il-pipe, hawnhekk għawdu li sejħulu power piston, dan huwa li jagħmel ix-xogħol kollu, u dak jimbotta il-flywheel. Allora kull darba illi l-arja tisħon u tiksaħ, il-power piston jimxi il-qoddim jew lura. Meta l-arja tespandi jimxi l-qoddim. Meta l-arja tiksaħ u tikkontraktja jimxi lura. Dak li sejħulu double acting, jaħdem b'darbtejn. Illa li l-arja meta tiksaħ tagħmel vacuum. Dak li sejħulu vacuum. Allura tixbet lura. Allora l-arja meta tisħon timbotta, meta tiksaħ tixbet. Nirringrazzjak ħafna tal-informazzjoni li qsamt magħna u se ngħaddu issa biex insegwu it-tieni servizz li għandna fil-programm tal-lum ftit informazzjoni dwar l-Stirling Cycle Engines. Stirling Cycle Engine. Magna li tissejjaħ Stirling hija magna li taħdem bis-sħana billi ssaħħan arja biex tikkumpressa jew tespandi din l-arja biex tkun tista' ddawwar ingranaġġi jew roti fis-sistema. B'dan il-mod ikun hemm konverżjoni ta' enerġija misħana għal enerġija mekkanika. Din is-sistema nistgħu nsejħula External Combustion Engine għax b'kuntrast ma' sistema ta' Internal Combustion Engine l-enerġija ġenerata misħana ddur madwar il-ġnubijiet tal-magna jew engine wall. Differenza oħra bejn steam engine u Stirling engine huwa l-fatt li din tal-aħħar ma tużax ilma jew likwidu imma ammont ta' arja jew helium. Għalhekk l-Stirling engine tikkompressa l-arja kiesħa, issaħħan il-gass, tespandi l-gass ħun u fl-aħħar terġa' tkesħu qabel ma terġa' tirrepeti dan iċ-ċiklu. Sors ta' enerġija biex issaħħan il-gass jista' jkun ħruq ta' fuel, enerġija mix-xemx, enerġija geothermal, enerġija nukleari, waste heat, enerġija bioloġika u tipi oħra. Dan is-sors ta' sħana jgħaddi lejn heat exchangers u lejn heat sink. Jeżistu żewġ tipi prinċipali ta' Stirling engines li wieħed jista' jaraf bejniethom mill-mod ta' kif dawn imexxu l-arja bejn il-parti kiesħa u l-parti sħuna taċ-ċilindru. L-ewwel tip hija tip alfa li għandha żewġ pistons li jmexxu l-gass bejn in-naħa sħuna u n-naħa kiesħa b'mod indipendenti.
It-tieni tip hija bita jew gama li tuża insulated mechanical displacer biex tmexxi l-gas bejn in-naħa l-kisħa u n-naħa sħuna. Minn barra dawn jeżistu tipi oħra ta' Stirling engines bħal tip Delta ta' Tom Peat li tuża displacer u żewġ power pistons, wieħed għall-arja sħuna u wieħed għall-arja kiesħa. Rotary Stirling engine li tiġbaħ lir-rotary combustion engine fejn din tipprova tikkonverti l-power mill-Stirling cycle direttament għal torque. Quasi turbine engine hija kunċett simili għar-rotary Stirling engine. Fluidine engine jew fluidine heat pump li tuża hydraulic pistons biex timplementa Stirling cycle. Ring bomb engine hija magna li l-kunċett tagħha ġie ppubblikat fl-1907 fejn m'hemmx mekkaniżmu rotary jew linkage għad-displacer minflok hemm auxiliary piston, displacer rod ħoxna u l-moviment huwa limitat minn waqfin kultant. U free piston engines. Wara li segwejna dik l-informazzjoni verament qasira biex anke aħna telespettaturi inkunu forsi iktar familjari ma' x'inhuma dawn l-Stirling Cycle Engines, issa se nilqgħu wkoll fil-programm li tieni mistieden u se nilqgħu magħna lill-Inġinier Alex Rizzo. Insellimlek Alex, kif smajna wkoll fl-introduzzjoni inti Iben James u aktar il-qudiem ukoll se niltaqgħu mat-tifel tiegħek. Inti l-ewwel mistoqsija li tiġini f'moħħija il-motivazzjoni tiegħek lejn dan is-suġġett tal-inġinerija ġiet forsi mill-papa tiegħek? Naħseb li xi ftit wisq iva. Meta tkun għadek tifel li fimni tal-missierek jaħdem bil-magni, dejjem fix-xed, dejjem jibni. U dejjem kont nispiċċa kif ma jkunx hemm hu fix-sheds tiegħu, fil-workshop tiegħu, kif iżalma hu nidħol jien u nibda speċi nieħu l-affarijiet f'idejja. Forsi daqsxejn differenza hu dejjem kien fuq areas mekkaniċi u jien kont spiċċajt ħalt fuq areas li huma electrical engineering, electrical u electronics. Inti tispeċjalizza b'mod partikolari f'inġinerija tal-ilma u anke strateġija kummerċjali. Tiddiskrivilna ftit dwar dan ix-xogħol tiegħek? Jiena saċ iktar fil-passat tiegħi kont speċjalist fuq l-industrija tal-ilma, is-supply tal-ilma fin-networks tal-pajjiż biex niftehom. U għadni involut fuq livell tal-board, pero m'għadniex fuq dak ix-xogħol full time. Li kont għamilt wara diversi snin kont tħalt iktar fuq il-kunċett ta' strateġija, lecturing fuq strateġiji kif jiġu implementati. Full-time job bħalissa tiegħi huwa lecturer fil-fatt tal-istrateġija l-Università Ingliża li qiegħda Malta. U li nagħmel ħafna huwa nintegra n-knowledge ta' engineering ma l-istrateġija, fis-sens li jekk inti tifhem dak li qed tipprova tippjanija, ħadd tippjanijah b'mod aħjar. Inti wkoll tkun involut b'mod partikolari fuq proġetti li jikkonċernaw enerġija alternattiva. Li kieku kelli nistaqsik hekk f'sitwazzjoni ideali, x'tipproponi fil-Gżejjer Maltin dwar l-użu tal-enerġija alternattiva biex innaqsu kemm it-tniġġis u kemm il-kontijiet? Tajjeb, ifhimni hemmhekk m'hemmx daqshekk sitwazzjoni tal-għażla għaliex aħna as-such milli hu obbligati li sal-2020 nikkrijaw qisu 10% tal-konsum tad-dawl tagħna mill-sorsi alternattivi tad-dawl. Ġifieri dik m'hemmx għażla, hija xi ħaġa li hija imposta fuqna u bir-raġun imposta fuqna. Hemmhekk għandna challenge kbira sal-lum l-użu alternattiva tal-enerġija hija minima immens, inqas minn 1%. U t-target huwa minimum ta' 10%. Jiġifieri għandna ħafna x'naqtfu. U bħalissa għaddejjin ovvjament ħafna challenges fil-pajjiż biex niddeċiedu li ma vija ħanimxu jekk hux fuq wind energy jew fuq solar energy jew sistemi oħrajn. Għandna vantaġġ kbir li f'pajjiżna għandna l-Solar Radiation Index għoli immens, għandu jkun l-ogħla waħda fil-EU kollu. Għandna vantaġġ ieħor li għandna ħafna surface area fejn jista' jintuża għal solar capture, jidher li hemm xi 3.5 million square meters ta' accessible land li jista' jintuża għall iskop ta' solar energy creation. Jidher li ħafna mid-dinja miexi lem fis-sens li photovoltaic cells illum qed jolqsu kienu 8-7 euros per watt illum qegħdin below 5 euros per watt niżlu kważi 4 euros per watt, ġifieri dejjem qed jonqsu mod drastikament.
jekk inti tqis il-kost tas-sistema alternattiva, il-panels tal-photovoltaics biex